Insellmilkom, illum l-4 2 ta' Diċembru. Nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Claude Mifsud, li ġie ordnat saċerdot 4 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jaqsam il-ftit ħobs u ħut li ġabu d-disċipli u minnhom kielu sakemm xebgħu qatt kbir ta' nies. Mulej, int il-veru ħobs tal-ħajja, għamel li nkunu xhieda għal dawk ta' madwarna biex huma wkoll iduqu t-tjubija tiegħek. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-la u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew induru lejn il-mulej Ġesu li jrid imantnina fil-vjaġġ tagħna. Ejjew induru lejh narfu l-ħtijiet tagħna nitolbu maħfra lill-Alla tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitu. Mulej Alla tagħna ħejjinna qlubna bil-qawwa tiegħek biex meta jiġi Kristu ibnek ikun jistoqilna noqogħdu miegħu fil-mejda tal-ħajja ta' dejjem u nirċievu minn idejh l-ikel tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikel fin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u mbejjed fini. U iċċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jatti il-wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnuż. Jeqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha, għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu, dan hu Alla tagħna, fih ittamajna li salvana, dan hu il-mulej li fih ittamajna. Nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu, għax jid il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Ngħidu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ngħidu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Int tħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi.
biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ngħidu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tiba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqawh. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu mar ħdej il-baħar tal-Galilija. Tela fuq l-għolja u qgħad bil-qeda hemm. U bdew resqin lejh ġemgħat kbar ta' nies li kellhom magħhom zopop, omja, persuni b'diżabbiltà, imbikmin u ħafna oħrajn. Edu omru f'riġlejh u hu fejjaqhom. Hekk lin-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabbiltà qawwijin u sħaħ, it-zopop jimxu l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ leh lid-dixxipli tiegħu qalilhom: nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli: f'deżert bħal dan, minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbaw kotra kbira? Ġesu staqsihom: x'ikemm għandkom ħobż? Qalulu: 7 u xi ftit ħut żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art. Ħadd 7 ħobżiet u l-ħut, ratt il-ħajr, qassamhom u tuhom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba' u ġabru l-bċejjeċ li fadal, 7 iqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Inġieli tela fuq muntanja jgħidilna li biex titla fuq muntanja trid titgħallem tkun reżistenti, trid titgħallem tkun u tmur kontra d-djufija tiegħek, kontra lejja li ser tħabbat wiċċek magħha fuq u li tilħaq il-quċċata biss jekk tieħu n-nutrimenti li għandek bżonn. U ħafna drabi ma tkunx waħdek, imma tkun ma' grupp tilħaq il-quċċata ma' oħrajn. Aħna il-koll mistednin biex nimxu lejn muntanja. Muntanja oħra, il-muntanja tal-mulej. Smajna fl-ewwel lezzjoni llum il-Iżajja l-profeta. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikelfin. Il-muntanja tal-mulej tinvolvi preparazzjoni diversa, ikel ieħor, impenn ieħor taqsim mal-oħrajn. U għal dan il-għan li l-Knisja tatina wkoll dan iż-żmien liturġiku tal-Avvent 4 ġimgħat biex nitħejjew fit-tama tal-mulej li ġej. Tama li trid tirbaħ fuq kull biża', fuq kull dubju, fuq kull inkwiet u ansjetà. 4 ġimgħat
biex nerġgħu niffokaw mill-ġdid fuq il-fejn aħna sejrin, fejn il-vjaġġ tagħna jrid iwassalna. Għax id-destinazzjoni aħħarija tal-ħajja tagħna mhijiex il-maxtura, imma l-muntanja. Mhijiex Betlehem, imma hija Ġerusalemm tas-sema. U neħtieġu ikel differenti biex naslu hemm. Mhux dawk l-affarijiet li forsi nħobbu nfittxu b'mod regolari għax minn għalina ser inħossuna mimlija. Ikel żejjed, forsi xorb bla doċċ, kisbiet, materjali u iktar, l-istess poter li ħalluna nħossuna mimlija għal mument xkejken, għal mument wieħed li mbagħad jisfa fix-xejn. Isimgħu x'qalinna Ġesu llum. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fit-triq, għal biża li jkunu dgħajfa, li jkunu għajjina, għal biża li aħna inċedu fit-triq fil-vjaġġ tagħna. U din hija r-raġuni għalfejn Ġesu ma jagħtinis biss ikel għal mument wieħed. Imma Ġesu jagħtina il-ħobs li jżommna mexjin fil-vjaġġ tagħna lejh, anke l-frak. Mill-ftit ħafna li aħna nġibu għall-mejda tal-mulej, il-mulej jagħmel ħafna ħafna. Ġemat sħaħ mitmuha, mill-ftit ħobs li naqsmu, Ġesu jitma' tant u tant. U dan irid iwassalna biex hekk kif nintebbħu b'din l-imħabba mogħtija lilna, aħna nkunu kapaċi li mbagħad naqsmuha mal-oħrajn. Għalhekk l-imħabba tal-Alla tasal għand kulħadd u jibqa' iktar. Għax l-imħabba ta' Alla hija infinita. Ejjew għalhekk aħna niġbru l-frak tal-ġisem tal-mulej fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija f'dan l-Avvent qaddis. Nitalmu nikbru fl-imħabba, fl-umiltà tagħna, fil-paċenzja, li nieħdu ħsieb tas-sew ta' xulxin b'imħabba sħiħa. U b'dan in-nutriment għażiż il-mulej jiġborna, il-mulej jaqadna f'ġisem wieħed. Għax dini il-komunità li magħha qegħdin fuq dan il-vjaġġ. Dini l-komunità li magħha aħna l-koll aħna mistednin naslu fuq il-muntanja tal-mulej. Hemmhekk għall-mejda b'ikel fin. Uru lejk, Mister Qaddis, u b'tama sieħa li inti tisma' t-talb tagħna nresqulek dawn it-talbiet tagħna. Tolbuk għall-Ministri kollha tal-Knisja biex jaqdu bil-ferħ il-poplu Nisrani fil-Ministeru tal-Kelma u tal-Ewkaristija. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-morda kollha. Għal dawk milquta direttament bil-Covid u għall-familjari tagħhom biex fik mulej jisibu it-tama tagħhom. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Tolbuk illum mulej għalina l-koll biex narfu xi grazzja kbira u għalina is-sagrament tal-Ewkaristija li inti tajtna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-mejtin ħutna kollha biex intilqaħħom fis-saltna tiegħek tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ta' qalbna nagħmlu it-talba tagħna. Ilqamu lejn dan it-talb u kull talb ieħor li hemm fil-qlub tagħna bi Kristu Sidna.
Tolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Tolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Qabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra ġoġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, mal-Arus taħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-din. Għamel li magħhom, nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Qed tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li intrid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-din. Jien dawk li ma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitol. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex bdin l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għall-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li sta kollox il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Inroddu ħaj lill-Alla. Tolbu flimkien it-talba għażiża tar-Rużarju. Fl-isem tal-Missieru tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħlesenna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam rebbieħ minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jikda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubitna bħalma naffru minnu ħati għalina, iddaħħalniex bit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima urina l-intijomna li kismat tal-btana Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit tiġrib isseħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kismat tal-btana Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit tiġrib isseħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkinti
kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġena l-erweħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix bit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġena l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata reġina tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix bit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija għal-mulej miegħek, kimberk inti fost in-nisa
nissambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nissambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nissambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nissambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nissambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu twilet għalina li tikun bnidem bħan. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultan, om tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatan. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna turufnati li teva, lilek nitnidu aħna nikku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum għaffrinna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, id-daħanniġ fit-tġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum għaffrinna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, daħanniġ fit-tġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija għal-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-edusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina.
arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana ta' Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitol. Għatilinna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demon. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Litanija tal-Qaddisin. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom, Qaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. nitol. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paragritu. Imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima.
imbirka l-imqazza makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom. Imbirek San Giuseppe Arusca s-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-barka sagramentali iwasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil ħafna persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin li l-Knisja tkompli m-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 1281 għal aktar dettalji. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Grazzi u nsellmilkom.